Iċ-ċaħda materjali severa u l-esklużjoni soċjali f'pajjiżna komplet tonqos u tinsab ferm taħt il-medja tal-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ minn ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea stess għall-2023 li wraw kif ir-rata ta' pajjiżna kienet ta' 4.1%. Ir-riżultati ippubblikati mill-Eurostat it-tnejn juru li r-rata ta' pajjiżna kważi 1% minn sena qabel fl-2022, hekk kif ir-rata ta' ċaħda materjali severa u l-esklużjoni soċjali kienet kważi 5% biex fuq perjodu 12 xahar li fihom iddaħlu aktar miżuri soċjali, ir-rata ta' pajjiżna naqset b'0.8%. 10 sin qabel meta il-Gvern Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi kien iddikjara li l-faqar kien biss perċezzjoni f'pajjiżna, din l-istess rata kienet fil-livell ta' 10.3%. Dak iż-żmien ukoll il-proċess biex jiġi ikkalkulat il-livell tal-faqar fl-Unjoni Ewropea kien inqas rigorus millum il-ġurnata. Esperti fil-qasam li tkellmu ma' News jemmnu li kemm il-darba dak iż-żmien kien jiġi ikkalkulat kif isir illum, ir-rata kienet titla' ferm iżjed u anke tqarreb xi 3 darbit iżjed millum meta mqabbla mal-medja fl-Unjoni Ewropea illum ir-rata ta' Malta ferm inqas differenza ta' kważi 3%. Is-sena l-oħra Malta komplet tirreġistra titjib fil-ġlieda kontra l-arforma ta' faqar bil-kontra tal-bqija tal-Ewropa fejn kien hemm żieda anke minima. Dwar dan ħadna ir-reazzjoni tas-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal, Mark Musu, li sostna li dan it-tnaqqis u riżultat grazzi għal bosta miżuri soċjali li ttieħdu mill-Gvern. Ġifieri meta tqabbel il-figuri li għandna bħalissa ma' dawk li kellna 10 snin ilu, issib illi minn kull 3 persuni illi 10 snin ilu kienu jgħidu li jħossuhom imċaħdin materjalment severament, 2 minnhom m'għadhomx iħossuhom hekk. Jiġifieri u dan naturalment huwa riżultat ta' diversi miżuri li ddaħlu matul is-snin, ovvjament kellek ukoll l-ekonomija illi kibret b'ritmu qawwi ħafna u din waslet biex inħolqu l-impjiegi u naturalment ħafna nies ħallew id-dipendenza soċjali u daħlu fid-dinja tax-xogħol. Musu semma kif il-miżura li tikkumpensa għaż-żidiet fil-kriżi l-enerġija kienet importanti biex ir-rata tal-faqar f'pajjiżna tkompli tonqos u waqt li pajjiżi oħrajn għadhom qed jiffaċċjaw kontijiet esaġerati bil-kriżi enerġija dan ma seħħx fostna għax il-prezzijiet bħal tad-dawl u l-fuels baqgħu stabbli.